Min Settembru li ġej se tinqata' il-waiting list fl-Isptar Mater Dei għal dawk li jistennew għall-operazzjoni tal-katarretti, ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt il-programm Popolin fuq xandir nazzjonali. Wessieħ tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei tad-Dipartiment hemm tender li bħalissa huwa miftuħ u dak huwa proġett li rridu nagħmluh mill-aktar fis possibbli. U qed naraw l-inizjattivi li għamilna mal-privat kemm ħadmu ġifieri aħna nistgħu niftaħru. Li sa Settembru li ġej il-waiting list tal-katarretti se nkunu eliminajnija totalment. Ħa nagħti eżempju wieħed operazzjonijiet. Ma se jkollna nies jistennew operazzjoni tal-katarretti f'Settembru li ġej għala. Għax użajna ir-riżorsi kollha mediċi ta' dan il-pajjiż tal-gvern, tal-privat, ħallas naturalment kollox il-gvern. Biex niżguraw li kull min għandu bżonn dat tip ta' operazzjonijiet fil-galletta tal-irkoppa, hip replacement, operazzjonijiet ortopediċi oħrajn, isirulu mill-iktar malajr jien ma rridx nara persuna waħda muġuha. Dwar is-saħħa mentali, Dr. Abela qal li l-Gvern se jkompli bil-ħidma biex is-servizzi ikunu fil-komunità. Semma li għaddejja ħidma biex isir l-isptar akut għas-saħħa mentali bis-swit l-Isptar Mater Dei. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar il-kaċċa u hawnhekk ħabbar li tiddaħħal riforma dwar dawk li jkollhom il-liċenzja tal-kaċċa sospiża. Tmur quddiem il-qorti u toħodilek perpetwament il-liċenzja forsi tkun għamilt żball. Tkun għamilt żball għax kieku ma tinstabx ħati, imma x'tkun għamilt żball darba l dejjem inti sakemm tindifer ma tistax tipprattika d-delizzju tiegħek u għalhekk naħseb li hemm bżonn il-bilanċ f'dan l-affarijiet li il-perpetwità tas-sospensjoni tal-liċenzja sakemm ma jkunx xi każ eċċezzjonali ma ċed naraw. Gżut ta' nies bil-liċenzja sospiża l-omorhom u dik se jkun hemm riforma li se tkun qed issir fil-ġranet jew il-ġimgħat li ġejjin ħalli din l-inġustizzja li ilha ħafna għaddejja tinqata' u anke u mhux ħanitkellem dwar il-kwistjoni ta' multi nagħmel distinzjoni bejn tajr protett u dak li mhuwiex, dak li huwa protett huwa protett. Imma il-bilanċu, sa mhux qed ngħid m'għandux ikun hemm dixxiplina ta' assolutament. Dr. Abela sostna wkoll li l-oppożizzjoni qed tawweġ il-fatti dwar is-suġġett tan-newtralità. Dan meta soldat li qed jagħmel xogħol amministrattiv barra minn xtutna, il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li dan qed jiġġieled ma' truppi fl-Ukrajna. Il-Prim Ministru spjega li Malta tgħin b'mod umanitarju iżda mhux militarment. Waqt dan il-programm il-Prim Ministru fisser il-miżura tat-tax cut li ddaħlet din is-sena għal familji Maltin u Awċin. Eżempju xi tfisser tax cut għal żewġ ġenituri li jaħdmu b'żewġ titfal tfisser li fil-but tagħhom fl-aħħar tas-sena se jifdal 1800 euro iżjed. Wedna li nagħtu 66 miljun euro f'tax cuts minflok tajna 140 miljun euro, jiġifieri aktar mid-doppju. Għala stajna nagħmlu dan għax għandna ekonomija li qed trendi għax qed jirnexxilna nkabru l-kejk ekonomiku u meta l-kejk tibda taqta' l-slices minnu għandna x'nistgħu nqasmu iktar.